Dwa tajban, sel-melkome din issegwu One News Breakfast. Wara li fl-axar jiem il-kap tal-oppozizjoni nfex jattakka bla preċedent li l-Prim-Ministru f'dik li l-Prim-Ministru stess sejja bħala l-ikbar gidba faxxija fl-istorja politika ta' pajjiżna issa fetaħ il-kanuni fuq il-Chief of Staff fl-uffiċċju tal-Prim-Ministru Keith Schembri. Ser ngħaddu mill-ewwel għal dan is-servizz biex nifhmu aħjar dwar xi qed nitkellem, però qed nirreferi għall-biraħ fil-għaxija. Fil-fatt il-biraħ fil-għaxija Simon Busuttil iddeċida li jsejjaħ lill-midja jsejjaħ il-ġurnalisti biex jinfex jattakka lil Keith Schembri. Normali, ġifiri attakk wara ieħor ma nbidel xejn attakki bla provi. Ma jansegu flimkien dan is-servizz flimkien. Kienu miċħuda b'mod immedja d-dikjarazzjoni ġodda l-kap tal-oppożizzjoni għamel kontra Chief of Staff tal-Prim-Ministru Keith Schembri. Simon Busuttil allega li Keith Schembri ħa flus mingħand Brian Tonna minn flus li Tonna daħħal b'rabta max-xogħol tiegħu fuq l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment. B'mod immedjat Schembri ħabbar li se jiftaħ libellu qal li dan huwa gideb, parti minn frejma pu repetizzjoni ta' allegazzjonijiet li Defni Caruana Galizja għamlet sena ilu. Simon Busuttil qal li se jmur bid-dokumenti li għandu għand il-Maġistrat u Schembri qal li jilqa' dan il-pass għaliex il-verità għandha tkun magħrufa għal kulħadd. Schembri qal li fil-waqt li hu jwieġeb għal kull mistoqsija li ssirlu, Simon Busuttil irid jiffaċċja l-konsegwenzi legali jekk instab l-akkużi tiegħu kienu foloz. Schembri żvela li hu kellu ftehim ta' self ma' Brian Tonna li jmur lura l-2012 xi ħaġa li dwarha ma rridx iwieġeb Simon Busuttil. Għaliex l-2012 huwa qabel Partit Laburista kien fil-Gvern u qabel bdiet l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment. Schembri semma kif self simili u b'valuri ola nataw lill-Allied Newspaper u lill-entitajiet kummerċjali tal-Partit Nazzjonalista. Issa nistenna li Simon Busuttil jgħid li tħallast kickbacks minn għandhom ukoll għal Schembri fl-istqarrija tiegħu fil-waqt li ħabbar li se jiftaħ il-libelli. Il-Partit Laburista reaġixx għal dawn l-aħħar żviluppi b'istqarrija ibsa ħafna. L-ewwel event tal-kumpanija E-Grand hija ta' Mart il-Prim-Ministru u mbagħad bidejt li hija sekondarja ta' min l-E-Grand. Issa mar pass oltre u qal li ma jistax jippreżenta provi dwar ta' min l-E-Grand għaliex l-istorja ma ħariġix hu għall-Partit Laburista. Il-Partit Laburista nnota kif illum spiċċa jgħid li ġew xredet il-provi anke jekk ftit jemilu qal li ħarbu f'bagalja sempliċement għax ratrak barra fit-triq. Il-lejla għażel li jkompli waddab allegazzjonijiet bla doċċ. Kull minn kien mitlub mill-Maġistrat Buġeja biex jagħti x-xhieda tiegħu diġà mar, inkluż iċ-Chief of Staff tal-Prim-Ministru Keith Schembri, bl-eċċezzjoni ta' seħbet Simon Busuttil Defni Caruana Galizja għall-Partit Laburista. Il-Partit Laburista tenna li l-uniċi każijiet ta' korruzzjoni ċerti huma dawk taż-żejt u l-Work for Votes f'Għawdex li Simon Busuttil iddefenda tnejn li huma. Il-kap tal-oppożizzjoni kompla konfermek għax kien hemm il-ħtieġa kemm kienet jikdeb fuq il-Prim-Ministru l-familja tiegħu fuq il-każ tal-Igrant għall-Partit Laburista. Mela hemmhekk anke grazzi għal kollega Stefan Borċ rajna dak illi ġara l-biraħ filgħaxija meta il-kap tal-oppożizzjoni tard filgħaxija ddeċida li sejjaħ lill-midja sabiex ikompli jinfex jattakk issa allegazzjonijiet ġodda fil-konfront ta' Keith Schembri, però bħal ma drajna issa mill-kap tal-oppożizzjoni jallega mingħajr ma jġib il-provi. Dwar dan ser inkunu qegħdin nitkellmu aktar fid-dettall fil-ħin illi ġej, però issa nilqa' miegħi lil Sandro Kraus. Bonġu Sandro biex naraw ftit qed jgħidulna l-ġurnali. Nimmaġina li qed jirrapportaw dwar dan ukoll hux hekk. Naturalment, naturalment. Illum l-erba 26 ta' April, naturalment il-gazzetti huma ddominati minn dak li seħħ il-biraħ fit-8 u nofs ta' filgħaxija. Naturalment oġbu Simon Busuttil li ħajġekkja l-aħbarijiet tal-lum. Naturalment tajb qed jgħid tajb nibdew din l-analiżi tal-aħbar tal-ġurnali billi insemmu żewġ fatturi interessanti li ġraw din il-ġimgħa wkoll. Kellek infatti anke l-bieraħ il-Ministru tal-Finanzi semmija fil-Gazzetta l-Orizzont qiegħda imsemmija l-Ministru tal-Finanzi jitkellem dwar riżultati pożittivi fil-qasam tal-ekonomija, is-surplus ta' 101 million l-ewwel darba dal-pajjiż għal tul ta' snin sħaħ
li dal pajjiż kiseb riżultat daqshekk pożittiv fil-qasam ekonomiku u kellna wkoll il-ftuħ tal-power station li fl-aħħar mill-aħħar din kienet tfisser l-eluq tal-fabrika tal-kanċer għandek hija għandek ġenerazzjoni ta' elettriku bar jew b'mod effiċjenti ħafna u fl-aħħar mill-aħħar ukoll inqata' darbal dejjem il-miljuni ta' trap iswed fim nifsej in-nies ta' dawk in-naħat. Kienet ħaġa sabiħa anka kif hawn anka artikolisti li kitbu fuqek li din il-power station infetħet minn żewġ titfal b'mod simboliku li juru li dawn għandhom futur aħjar f'dan għall-qasam. Naturalment il-bot ukoll minn ħafna mart li id-domina n-naħa tisfel ta' Malta, speċjalment mart li huwa relatat ma' mart respiratorju. Imma ħa niġu għal-faċċati tal-gazzetti tagħna l-Malta Today. PN accuses Keech Cambry of receiving passport kickbacks. Opposition leader Simon Busuttil says he has evidence which he will be presenting to Magistrate Aaron Bugeja. Għandu jippreżenta din l-evidenza illum lill-Maġistrat Aaron Bugeja li qed jinvestiga dan għall-każ fuq talba li għamel il-Prim Ministru stess. PN leader calls for immediate arrest of Keech Cambry. Il-kap tal-oppożizzjoni Simon Busuttil talab l-arrest immedjat ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru għaraw il-lingwaġġ li jintuża wkoll ir-rispett li hemm fil-qasam politiku jiena nanalizza wkoll il-kliem li jintuża. Klim li jintuża minnaħa tal-kap tal-oppożizzjoni, klim li jintuża minnaħa tal-Prim Ministru. N-nies hemm barra huma intelligenti li jisimaw u jixtarru dak li qed ngħid jien. Prime Minister's Chief of Staff claims transactions were repayment of a loan gave Nexia BT Chief Brian Tonna in 2012. U l-Chief of Staff tal-Prim Ministru reaġixxa mill-ewwel dak li allega Simon Busuttil għal isma dak kien ftehim li sar fl-2012 kien sar ftehim bejn Keech Cambry u Brian Tonna, kien hemm ftehim oħrajn anka ma l-Aġenziji tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tal-biznis li kellu Keech Cambry. Naturalment dawk ma semmihomx il-kap tal-Oppożizzjoni imma semma dal-ftehim. U Brian Tonna ħallas lura loan repayment id-dejn li kellu ma' Keech Cambry u ħallsu fil-kont tiegħu. Għal dan il-kap tal-Oppożizzjoni mill-ewwel irreaġixxa u ġibet il-konklużjoni li dawn huma transazzjonijiet ta' korruzzjoni u allura Keech Cambry għandu jiġi arrestat. Naturalment il-kalunja ta' dak kollu jiena l-bieraħ meta konti qed insegwi l-aħbarijiet u nsegwi l-aħbarijiet li kienu ħirġin, ħafna minna u ħafna milli kien hemm miegħi ħsibna li dan għandu xi informazzjoni fuq il-każ ieħor ta' E-Grant. U allura il-kap tal-Oppożizzjoni rnexxielu jiddevja l-attenzjoni li kien hemm fuq il-kwistjoni l-oħra. U ħareġ b'din il-kwistjoni issa b'din l-allegazzjoni ġdida b'dan il-frame-up ġdid. Issa għandna żewġ frame-ups, waħda fuq il-Prim Ministru, waħda fuq Keech Cambry, huwa każ ta' gideb istituzzjonalizzat, gideb li huwa iffabrigat. U naturalment nħu pjaċir li din l-informazzjoni anka qed nipprova nagħmel summary ta' dak li ntqal fil-gazzetti. Ħafna artikolisti kitbu li issa jaraw li l-Maġistrat li l-Prim Ministru qabbad biex jinvestiga dak li seħ, dak li ġie allegat minn Simon Busuttil, issa għandu jidħol f'dal każ ukoll biex fl-aħħar mill-aħħar il-verità toħroġ. Jekk imorru għal Malta Today naraw ukoll fuq il-faċċata Greens to discuss PN coalition offer, jidel il-Partit Nazzjonalista ma qatax qalbu jagħmel koalizzjonijiet u talab lill-Alternattiva Demokratika
biex internament l-alternativa diskuti jekk għandix tingħaqad mal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni. Fl-elezzjoni li ġejja, naturalment jidher li laqqas hawnhekk qatt ma ntlaħaq ftehim minn ħadd tal-Partit Nazzjonalista, il-ftehim ukoll huwa inċert mal-Partit ta' Marlin Farrugia u allura issa naraw żviluppi f'dal-qasam ukoll. Jekk imorru għall-paġni ta' ġewwa nsibu f'paġna t-tlieta Pilato CEO Defense Banks Compliance System. Is-CEO ta' dan għall-bank id-defenda kemm għandhom sistema ta' rigoruża fil-qasam bankarju tagħhom u naturalment xejjel l-attakki li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni u oħrajn li huma viċin il-Partit Nazzjonalista li qal li dan huwa bank li m'għandux serjetà. Mbagħad jekk wieħed ħares f'paġna 4 u 5 dak li qal Keach Cambry, it's a frame-up. Mbagħad għandna couples choosing mediation in family court on the rise, xi ħaġa totalment differenti dak li qal Owen Bonnici qed jgħid li koppji li qegħdin ħarsu lejn separazzjoni qed imorru fil-qorti tal-familja u jippruvaw isibu mod ta' medjazzjoni li fl-aħħar mill-aħħar anke jekk jażlu li jisseparaw u ma jisseparaw b'mod li jkun hemm inqas problemi bejn il-mara u r-raġel. U mbagħad għandna f'paġna 6 u 7 artiklu interessanti ta' James Debono li jitkellem fuq il-qasam tal-enerġija dak li kont qed ngħid l-ewwel jien. Kemm kienet importanti l-qalba mill-heavy fuel oil għall-LNG, kemm il-lat ta' saħħa, kemm il-lat ta' effiċjenza, kemm il-lat ukoll ta' pajjiż li jkollu aktar sistema enerġija b'saħħitha jfisser li jkollok aktar pajjiż li jkun stabbli. Naturalment dawn kollha huma aħbarijiet li jdejqu l-kamp tal-Partit Nazzjonalista u allura ma noħduwix bi kbira li jkomplu jivvintaw stejjer f'dan ar-rigward. Jekk imorru għall-orizzont il-paġna ta' quddiem, kalunja ġdida minn Busuttil, il-kap tal-Oppożizzjoni jsejjaħ konferenza stampa b'urġenza biex jagħti l-impressjoni ta' xi tip ta' korruzzjoni minn Keach Cambry billi ikkwota ftehim tal-2012 simili għal dawk li kien hemm mat-Times u l-istamperija nazzjonalista stess, ftaħil fil-PN li lesti jiffabrikaw storja oħra kontra il-Prim Ministru. U naturalment dal-artiklu trixa jidħol f'ċerta dettal kemm il-Partit Nazzjonista qed jiffabrika dawn l-istejjer u ma semmewx pereżempju ftehim li għamel li sar fl-2012 mal-Partit Nazzjonalista stess. Din hija storja li diġa ħarġet mill-blogger mis-sieħba ta' Simon Busuttil, Defni Caruana Galizja, ħarġet madwar sena ilu u il-kap tal-Oppożizzjoni oġbu li l-bieraħ isejjaħ konferenza stampa biex jerġa' jirrepeti dak li hemm libell ukoll quddiem il-qrati tagħna. U lagħti nsemmi libell f'paġna 4 tal-Orizzont, il-libelli kontra Defni mhux se jinstemgħu b'urġenza u ħanikkwota eżatt. Il-Maġistrat li quddiemu jinstemgħu il-libelli ma laqax it-talba tal-Prim Ministru Joseph Muscat, tal-Ministru Konrad Mizzi u tal-Chief of Staff l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Keach Cambry biex jinstemgħu b'mod urġenti il-libelli li fetħu fil-konfront tal-artikolista Defni Caruana Galizja b'rabta mal-artikli tagħha fuq il-Panama Papers. Di dak li seħħ filgħodu jew kmieni war nofsinhar li l-Maġistrat Francesco de Pasquale ir-rimarka li huwa diġà impenjat b'ħafna kawżi oħra u ma hemm ebda raġuni għax dawn il-kawżi għandhom jingħataw preċedenza fuq oħrajn b'detrimenti għal dawn tal-aħħar u għamilha ċara li għalih kollha importanti. Naturalment hawnhekk qed nitkellmu fuq il-Prim Ministru ta' Malta, imma allura dak li qal il-Maġistrat aħna nkomplu
Imbaxxu rasna għall-qorti, għall-istituzzjoni daqshekk importanti, imma naturalment hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq il-Prim Ministru ta' Malta qed issir mala fama kontra il-Prim Ministru ta' Malta, però kif qal stess il-Prim Ministru li qed iż dawn bħala ta' natura urġenti għalkemm jinsab dispjaċur b'din id-deċiżjoni madankollu jirrispetta u jwiegħed kooperazzjoni f'kull stadju huwa dak li qal. Il-Prim Ministru ħad daqs il-Prim Ministru l-familja tiegħu ma jixtiequ li toħroġ il-verità u l-verità kollha bil-ġurament. Naturalment hija xi ħaġa li żgur il-Prim Ministru ħafna nies fih dan il-Partit Laburista jixtiequ li dawn il-kawżi jinstemgħu. Imma naturalment dik kienet id-deċiżjoni ta' dan il-Maġistrat, però filgħaxija naturalment l-ewwel kellna id-deċiżjoni filgħaxija tiġi fabbrikata din l-istorja u il-libell li naturalment probabilment mhux se jinstemgħu b'urġenza, però kellna storja interessanti oħra, naturalment intom il-ġurnalisti dħaltu fihom ukoll l-istorja ta' Schroeder li dawra u Schroeder quddiem ipparkjat quddiem il-binja fejn hemm Pilatus Bank u Jason Azzopardi mill-ewwel ħareġ fuq il-medja soċjali u jikteb iktar provi jitqattaw u jintremew. Hija xi ħaġa anke l-Partit Nazzjonista u Defni Caruana Galizja ikkwotaw fuq dan il-van, il-van f'tax biex intuża għal-dokumenti ta' Pilatus Bank, imma mbagħad kellhom jibilgħu din il-gidba u dan għal-van intuża għal-kumpaniji oħra u mhux għal-Pilatus Bank u dik tfakkarni fil-filmati li juru l-ħobbu juru l-Partit Nazzjonista dawk iż-żewġ bagalji li tajpu qed jgħid li dak il-persuna CEO ta' dan għall-bank kien għadu kemm ġej minn titjira minn barra. Minn Malta ngħaddu malaj għall-gazzetti l-oħra x'nara diġà qed berraq li it-Times of Malta proof x'Kembri is corrupt sej Simon Busuttil il-lingwaġġ ibqa' jintuża b'mod aggressiv kontra l-avversarji politiċi tiegħu jidher li Simon Busuttil qiegħed jippenikja minħabba li m'għandux provi fil-kwistjoni tal-Igrant u issa ħajipprova jsaħħaħ l-argumentazzjoni tiegħu billi ħajipprovdi prova li fl-opinjoni ta' ħafna hija prova fażulla li titkellem fuq każ ieħor. Mbagħad għandna il-ħattra ta' Mikallef Stafraċ bħala maġistrat mara oħra li l-bieraħ ħadet il-ġurament tal-ħatra din l-avukat jana Mikallef Stafraċ, Chairman of the Domestic Violence Commission since May 2013, was sworn in as a magistrate yesterday, ħadet il-ġurament il-bieraħ quddiem il-President ta' Malta. Għandna ritratt ieħor ta' Owen Bonnici fejn qed jitkellem li s-separazzjonijiet bħalissa iktar qed jersqu lej ftehim amikevoli milli ħafna ġlied bejn il-koppji. U mbagħad għandna f'paġna 4 tat-Times of Malta is a start of summer campaign. Naturalment qed jitkellem Kurt Sansone qed jispekola li tista' ssir elezzjoni fil-bidu tas-sajf u ta' diversi dati fejn tista' sseħħ din l-elezzjoni. Jekk imorru għal The Malta Independent, dak li qed l-ewwel fuq il-Maġistrat jana Mikallef Stafraċ u għandna ritratt tal-ġurament tal-ħatra. U mbagħad għandna artiklu Busuttil se jiskriċ Kembri should be arrested for receiving kickbacks from Brian Tonna u il-lingwaċ li jħob juża il-kap tal-oppozizjoni. Il-Belt Valletta hija preparata għal Green Festival tal-2017 u għandna ritratt sabiħ ta' fjuri li hemm quddiem il-binja tal-President. Hija xi ħaġa interessanti u tajjeb li inħeġġu in-nies jattendu dawn l-attivitajiet.
Dak li qal il-Ministru tal-Finanzi jiena l-biraħ ma nafx jekk follow jgħidu xu nistgħu nagħlqu hawnhekk bl-analiżi tal-ġurnali Trixa. Imma jekk wieħed iħares lejn dak li qal il-Ministru tal-Finanzi għal daw l-erba' snin ħdimna ħafna biex insaħħu l-finanzi tal-pajjiż, saħħaħnihom minn ekonomija li telqet b'excessive deficit procedure. Illum għandna ekonomija li għandha surplus ta' 101 miljun qed jonqos id-dejn żdiedu l-impjiegi u għal mhux ta' gwadanna l-pajjiż jekk noħolqu instabilità politika bħala speċi rejba għal poter. U naħseb dan huwa messaġġ importanti li qal il-Ministru tal-Finanzi li fl-aħħar mill-aħħar jekk verament interessana Malta, l-ekonomija ta' Malta, il-ġid tal-pajjiż, il-ġid ta' uliedna, irridu niddibattu l-argument u ma noħolqux stabilità, instabilità ekonomika x'dik tfisser problemi fil-finanzi tal-pajjiż li f'dawn l-erba' snin imbirikalla tgħid f'dawn l-erba' snin hemm ħafna figuri li juru li l-finanzi tal-pajjiż issaħħu. Dawn kienu l-gazzetti kollha tal-lum 26 ta' April. Naturalment, sfortunatament il-gazzetti qegħdin jikkotaw ħafna jagħtu importanza ħafna lil dana t-tieni frejma li għaddejna minnu 50 tiem. U dan fil-fatt se nkomplu nitkellmu fuq u fil-ħin il-ġej, grazzi Sandro li kont magħna, aħna nerġgħu narawk nhar il-ġimgħa. Minn hawnhekk ngħaddu għal waqfa qasira ta' riklami pa' magħna. Kreditu b'xejn ma' Rettaċ Fon. Kull min jaqleb Rettaċ Fon jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn bidel in-numru. Iżomm li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' Rettaċ Fon. Keep in touch with Rettaċ Fon. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. Għażel is-saqqu tiegħek minn Silvia Bażar u waħdek tinduna li għamil ta' żlaqlija. Ċempel Silvia Bażar 21-666-488. The 7th edition of the Malta International Music Festival will be taking place during the glorious Easter season between the 12th and 30th April. The festival features recitals and concerts by renowned musicians, including legendary pianist Grigori Sokolov, an international piano competition, and masterclasses with some of the world's greatest piano professors. Be part of this exceptional musical experience and book your tickets now from maltafest.eu. L-istorja bikrija tal-Partit Laburista. Il-fondaturi, l-ewwel pjuniri, l-ewwel mexxejja, it-terrinata tan-nazzjonalisti kontra Strickland, id-dnub il-mejjet, iż-żagħżugħ Don Mintoff. L-istorja tal-Partit Laburista f'kull żmien id-deviża taż-żgħir il-leħen tal-ħaddiema, ktieb ġdid ta' Francis Gallia. Dan is-sajf ipproteġi d-dar mix-xemx bil-blinds tal-before. Għażla ta' blinds materjali speċjalizzati biex taqta' misħana u r-raġġa tal-UV. Il-blinds jinħadmu skont il-qies. Before Group tal-Vgura u l-Mosta, b'offerti eċċezzjonali fuq il-blinds matul dan ix-xahar. OSS Orthopedic Sleep System. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Thomas? Hi, you're going now. Ċempel issa fuq 21347-122-3 għal Malta, 21561-742 għal Għawdex, jew żur is-sit tagħna
www.oss.com.mt. U tinsix, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonna Tommaso. Siete o sed, boy! Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS. Comfort at its best. Il-ċentru nazjonali għal-konservazzjoni tal-ilma fin-Nigret, il-Rabat, għandu lan li jservi bħala post edukattiv fejn wieħed jista' jikseb informazzjoni u jeduka ruħu dwar il-qasam tal-ilma f'Malta. Il-ċentru, li issa jinsab miftuħ, jinkludi wkoll partijiet interattivi u postijiet ta' rikreazzjoni għall-familja kollha. Mass meeting indirizzat mill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Joseph Muscat. Flimkien niċċelebraw dawn il-kisbiet tal-movimentu ta' pajjiżna. Ejja nuru li se nibqgħu mexxin din it-triq il-qudiem għal aktar suċċess. It-tnejn, l-ewwel ta' Mejju, fil-ħamsa ta' filgħaxija, Pjazza Kastilja, il-Belt Valletta. Paula Mvella, illum għal-program Better Living, fil-ħamsa u nofs ta' filgħaxija. Nilqakom lura magħna u b'rabta mal-aħħar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna ser nitkellmu iktar miegħi fl-istudio nilqa' lil Alex Saliba, il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti. Bonġu Alex. Bonġu, bonġu lit-telespettaturi kollha. Nistgħu ngħidu Alex li l-aħħar fantażija tal-Partit Nazzjonalista hija marbuta ma' van illi jiġbor il-karti u xek. L-ewwel bdejna bis-sejf fil-bank tal-kċina u mbagħad imxejna l-bagali, għall-famużi bagali meta marru jiġru wara ċ-chairman tard filgħaxija. Issa l-bieraħ ħarġu b'din il-famuża shredder, nista' ngħidu naħseb li dawn m'għandhomx ma xiex jaqbdu, illi sempliċement raw van ipparkjat barra Pilatus Bank, nistgħu nfakru li hija triq li m'hemmx Pilatus Bank biss hemm ħafna ġiet uffiċini, u dawn qabdu ma' dan il-van li qalu li qegħdin hemm biex qatta ikompli jixredja fi kliemhom il-provi. Ejn segu dan is-servizz flimkien ħalli naraw eżattament x'ġara l-bieraħ u mbagħad niġu hawnhekk u niddiskutu. L-aħħar fantażija tal-Partit Nazzjonalista b'rabta mill-ikbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna kienet marbuta ma' van li jiġbor il-karti. B'xandira live fuq Facebook, il-medja tal-Partit Nazzjonalista ħolqot sensazzjoni mill-fatt li dan il-van li sejħulu ta' shredding kien jinsab ipparkjat fi triq ta' Whitehall Mansions fejn hemm l-uffiċċju ta' Pilatus Bank, dan bilan li jimplikaw li qiegħed hemm biex jitneħħew xi provi. Però Whitehall Mansions hemm bost uffiċini u l-kumpanija li der il-van tagħha toffri servizz regolari lil diversi. Fil-fatt, one.com.mt ikkonferma b'mod immedjat żewġ fatti importanti. Fil-bini ta' Pilatus Bank hemm il-pulizija u l-van kien qiegħed hemm joffri servizz f'uffiċini oħrajn. Xi ħaġa li mal-ħin ikkonfermat ukoll medja oħra li rrapportat dwar dan. Wara li kuntattjat il-kumpanija, ikkonfermat kif lanqas għal wieħed mill-uffiċini f'Whitehall Mansions ma kien is-servizz. Fuq kollox mal-bini ta' Pilatus Bank hemm il-pulizija fuq ordni tal-Maġistrat minħabba li għaddejja l-inkjesta maġisterjali. Għalhekk irriżulta b'mod mill-iktar ċar kemm hija fantażija u qarrieqa l-istorja li qed tipprova tibni l-midja tal-Partit Nazzjonalista u d-deputati ta' Simon Busuttil. Ix-Shadow Minister Jason Azzopardi kien fost tal-ewwel li xeret l-istorja u qal li qed jitqattaw aktar provi. U Daphne Caruana Galizia tellet dik li sejħitilha breaking news, però neħħieta wara ftit meta ħareġ ċar li din id-darba l-gidba inqabdet 50 minuti. Nhar il-ġimgħa Caruana Galizia produċiet ukoll dokument fals biex tipprova timplika li l-kumpanija e-grant hija ta' Michel Muscat. Iżda min ifalsifika għamel minn tal-anqas 5 bali bażiċi li nqabdu mal-ewwel. Irreaġixxa wkoll il-Partit Laburista li qal li l-unika ħaġa xredjata hija l-kredibilità ta' Simon Busuttil li għadu sa issa iparla biss mingħajr ma jissostanzja xejn.
dwar l-aħħar sentenza f'dak is-servizz għadu sa issa iparla biss mingħajr ma jissostanzja xejn issa ngħidu kienet prova ċara wkoll il-biraħ filgħaxija. Alex, dwar dak li rajna dwar il-famuż shredder, x'kienu l-ħsibijiet tiegħek daw ħarġu live, breaking news, l-ħsibijiet tiegħek f'dawn l-affarijiet? Irridu naraw minn fejn tlaqna x'dal-istorja tant da qegħdin jippruvaw jevolvuha minn sija l-oħra, isom qed jippruvaw jikdbu rumanz daw in-nies. Ejn naraw x'qalu mhux għedna ħna x'qalu huma. Mela. L-ewwel qalu lna ħarġet Defni Karwana Garizzja li hija l-portavuċi tal-Partit Nazzjonalista u qalt innisma biex in-nies jifhmuna. Dawn il-provi qegħdin fil-cloud. Cloud x'inhija? Hija sistema paperless mingħajr karta li tkun issejvjata, tkun hemmhekk u ħadd ma jista' jħassara. Qalulna l-edha fil-cloud. Għaddew ftit sigħat, dawn mhux ranet sigħat, u qalulna isma' mela l-ewwel kienet fil-cloud. Imbagħad qalt inneda ġo safe, għamlu safe ġol kċina. Tajjeb. Imbagħad x'qalulna għaddew ftit sigħat oħra u raw il-żewġ persuni għaddej bagalja quddiem il-bank. Qalulna issa m'għadhomx fil-cloud, marru ġol bagalja u ħarab bihom. Għaddew ftit sigħat u qalu nisma' mhux ġol bagalja issa sifirnihom il-provi. Dwar dak li qed tgħid aradna kemm telajna dik l-istampa fil-fatt, naħseb li hija eżattament kif qed tirreferi għalihom indejna bil-cloud, jiena oġbitni l-biraħ rajta u qed għaddi nurija x'kif eżattament kif evolviet il-gidba nisa ngħidu għalulna sifruhom. Kif tellgħu l-istorja li sifruhom? Għalilna qabdu flight ta' malajda u fit-tlieta ta' filgħodu u marru l-Azerbajġan bihom id-dokumenti. Mill-poġol bagalja marru l-Azerbajġan. Ftit wara ħasru l-istorja li x'kien flight void, flight kummerċjali illi ma kienx qed jintuża u ma kellu l-ħadd. Tant kien vojtu ma ħarbux bil-provi li l-għadam l-intervista ma l-istess ċermen tal-bank li kien bil-bagalja u għallom isma. Għallom jiena dik il-bagalja ġejt bija u da prezenta. Il-footage kollu ta' meta daħal fil-post bl-istess bagalja u l-istess affarijiet kif ħareġ prezenta l-evidenza kollha fil-qirati tagħna. Issa, il-bieraħ qalu nisma mela id-dokumenti li suppostin fuq l-ajruplan fil-bagalja jew l-Azerbajġan lura, daw qalulna ġibna fannu x'għadjajnihom. Jiġifieri, din hija kif qal il-Partit Laburista, jiġifieri l-aqwa jiena ngħid dikjarazzjoni li saret biex tispjega dan kollu hija waħda. L-unika ħaġa li l-bieraħ ġiet xredjata hija l-kredibilità tal-Partit Nazzjonalista u tal-portavuċi tiegħu. Għaliex dawn hija xi ħaġa ovvja. Din hija gidba li qegħdin jippruvaw jissustanzjawha b'ħafna falsità. U llum il-ġurnata Simon Busuttil tal-falsitajiet kollha l-ewwel iffalsifika l-invoices fil-partit tiegħu, iffalsifikaw dokumenti, jiffalsifikaw jiffabrikaw l-istejjer daw saru qishom partit Simon Busuttil ġabhom qishom partit made in China. Kollox fals il-Partit Nazzjonalista u dik hija l-unika arma il-falsità illi fadallu f'idejh il-Partit Nazzjonalista biex jipprova jiġbed ftit kredibilità lejh innifsu jipprova jiskurja ftit punti politiċi għaliex dan huwa partit f'qir finanzjarjament, f'qir mill-idejat, f'qir mill-policies quddiem gvern illi huwa suċċess. Quddiem gvern, meta faqgħu dawn l-istejjer għax din hija xi ħaġa importanti illi nibqgħu intambru fuqha u mmexxu għal quddiem faqgħu meta fuqna ħa kellek Partit Nazzjonalista fi kriżi. Dak kellek Simon Busuttil illi jagħmel ftehim amalgama l-Partit Nazzjonalista ma partit fantasma minn wara dar kulħadd. U fuq in-naħa l-oħra kellna gvern li kien għadu kemm żiet il-paga ta' 30,000 ħaddim ta' ċivil. Kellna gvern li l-biraħ stess, il-biraħ l-ula stess irnexxielu jagħmel il-qalba tal-gas li hija l-ikbar pledge elettorali illi daw tant kritikawna u rridikolawna fuqha. Daw għamlu xhur sħaħ erba' snin ilu jgħidulna isma' intom qed tikdbu qed tħarfu, intom ma tifhmux qegħdin tam tmexxu qudiem dan il-pjan biex tirbħu l-voti. U din il-kampanja kollha illi kien ilu tant imexxija l-Partit Nazzjonalista waqgħet fix-xejn, tilfu l-kredibilità kollha u x'għamlu. L-unika arma li kien fadallhom huma daw l-istejjer ta' gideb, daw l-istejjer ta' xredder u mbagħad tara jiena dik li ma nistax nifhem ma dan huwa partit illi tant huwa maġġel, tant huwa ippanikjat biex jieħu jaqta fil-poter. Daw meta qed jaraw lilhom infushom li riss elezzjoni ġenerali li tajjeb anke ngħidu lit-telespettaturi tagħna l-elezzjoni ġenerali ma jiddeċidix Simon Busuttil, l-elezzjoni ġenerali ma jiddeċidix il-Partit Nazzjonalista, l-elezzjoni ġenerali jiddeċidija il-Prim Ministru meta jkun komdu hu u meta jkun fl-aqwa interess ta' pajjiżna. Hemmhekk issir l-elezzjoni ġenerali mhux meta jrid Simon Busuttil. Mela fuq naħa għandek il-Simon Busuttil daru mal-ħajt kriżi interna u fuq naħa l-oħra għandek gvern li qed jikseb dawn is-suċċessi kollha u jiena ngħid bil-fors il-Partit Nazzjonalista jasal f'dan l-istat meskin
u imexxin quddiem kampanji bħal daw, kampanji li m'għandux biex jissustanzjahom u għalhekk jibda mbagħad jiżloq fil-provi tiegħu stess għaliex ma jkunux qed jagħmlu sens. Dak għandna l-Defni Karwana Galizja illi mexxiet il quddiem din l-istorja. Mela tajjeb, is-sibt li għadda qaltilna isma, qaltilna daw il-provi kollha tal-bagalja tal-ajruplan ta' Schroeder, tal-provi kollha kienu ilhom għandha alla jbierek din minn Marzu 2016. X'għamlet? Jekk tħares lura fil-blog u jiena ngħid isma' lit-telespettaturi tagħna, marru fiċċu ħalli tivverifikaw intom stess. Għadha miktuba s-swett fuq l-abjad. Xarej wara, ġifri dejja qed tnajdu, Mejju 2016, it-tella blok. Suppost kienu ilhom għandha xarejn il-provi, it-tella blok. U tgħidi, isma' jiena nemmen, edha miktub iswed fuq l-abjad, jiena nemmen il-kumpanija E-Grant mhijiex tal-Prim Ministru imma hija ta' John Dalli. Mela jekk daw kellhom il-provi li kienu fil-bagalja fuq l-ajruplan fi Schroeder. F'Marzu 2016 għalfejn xarej wara din Defni Karwana Galizja tellha storja illi dawn il-provi suppost ixredjati minn van li kien hemmhekk għall-kumpanija oħra. Kienu għandha xarej qabel waqtna li ta' John Dalli. Jiġifieri daw qegħdin jinqelbu, jiżolqu fil-provi tagħhom stess u għalhekk illum il-Partit Nazzjonalista, il-poplu hemm barra, n-nies hemm barra daw qed jgħidu isma' di mhux qed tagħmel sens din l-istorja daw. Ma tagħmilx sens iktar u iktar il-bieraħ. Fl-avveniment li ġraw il-bieraħ ma nixtieqx nidħol ħafna għaliex tkellem tajjeb ħafna Sandro wkoll fuqhom, fuq l-attakki li sar. Mela tajjeb. Mela l-ewwel nagħmlu qorti fi triq. Nagħmlu qorti fi triq daw bil-Partit Nazzjonalista l-medja tiegħu storja wara l-oħra programm speċjali wara l-ieħor itamblu jitorbu għar-reżenja tal-Prim Ministru. Mela daw pruvaw jagħmlu kolb ta' stat fil-pajjiż permezz ta' din l-istorja fuq il-Prim Ministru għaliex il-Prim Ministru huwa l-ikbar teddida tal-Partit Nazzjonalista. Mela tajjeb, mela wara dil-fabbrikazzjoni tal-istorja kollha, wara dal-paniku kollu, wara li qal ismu jrid isejjaħ elezzjoni għaliex tilef il-kredibilità u dal-affarijiet kollha, Simon Busuttil qalilna l-bieraħ x'għamel. Mela l-ewwel kien l-attakk fuq il-Prim Ministru. Kif ra din l-istorja ta' Schroeder u ta' dal-inkonsistenzi kollha wara lin-nies biex qed jemmnuh, dawwar il-kanuni issa l-Partit Nazzjonalista, tefa' l-kanuni fuq Kiċ Kembri għaliex tilef kull kredibilità illi kellu fuq l-istorja ta' kontra l-Prim Ministru. U dawwar il-kanuni fuq Kiċ Kembri. U x'għalilna l-bieraħ għax għamel statement importanti ħafna. It-tieni darba għamlu waqt ċarabank fl-eqel tal-istorja. Il-ġurnata tal-provi. L-għada li faqqa din l-istorja. L-ikbar falsità u gidba politika fl-istorja ta' pajjiżna. Mela l-għada fuq ċarabank poplu Malti u għawċi kollu jisimaw ħajara xi prova ħajġib Simon Busuttil. Għalilna isma' għalilna irrelevanti din l-istorja issa hija sekondarja jekk hijiex tal-mara tal-Prim Ministru kumpanija E-Grant is tajjeb. Il-bieraħ x'għamel? Għalilna wara li tant ilu jobżoq dan u jagħmel kampanja biex jipprova jkisser il-Prim Ministru jipprova minn għalih iwaqqa l-gvern. Il-bieraħ għalilna mhux jien inġibhom il-provi. Mela jina mexxejt il-qoddim l-istorja. U fil-fat dan li jettajt inti għal ukoll tlett tim ilu f'konferenza tal-abariet għal fil-fatt nixtieq li nsegwu l-ewwel klippa ta' Simon Busuttil għal illi mhux xogħlu jinvestiga xogħlu huwa biss li jikkummenta jiena naraw flimkien. Mhijiex tal-kap tal-Oppożizzjoni le. U mhux xogħli illi nidħol fid-dokumenti mhumiex veri u mhumiex veri ta' minn huma minn fejn ġew. Mhijiex xogħli. Xogħli hu li nikkummenta li jikkummenta kif tista qed jgħidha l-Prim Ministru biex jirriżenja l għandu provi. Naħseb l-ikbar teddida bħalissa l-pajjiż hija ħaġa waħda. Mhux daw l-istejjer iffabrikati, l-ikbar teddida tal-pajjiż hija li jkollok persuna bħal Simon Busuttil. Jiddeċiedi fuq l-ekonomija ta' pajjiżna, fuq ix-xogħlijiet ta' tant ħaddiema Maltin u għawċin, deċiżjonijiet maġġuri illi jaffettwaw il-ħajja ta' tant nies. U dik ngħid jiena hija l-ikbar teddida illi bħalissa għandu qudiemu pajjiżna li għandu kap tal-Oppożizzjoni politiku daqstant dajjef, daqstant dan jinġar bis-sentimenti, daqstant jinġar jisma' spekulazzjoni u jipprova iġennem pajjiż, waqqaf pajjiż fuqha. Dan huwa politiku bla kredibilità, politiku jiena ġej ngħid iva, politiku perikolus, perikolus għad-demokrazija ta' pajjiżna, perikolus għad-demokrazija ta' pajjiżna għalfejn. Dan wasal fl-estremità, estremità assoluta illi jgħid isma' nappella lill-President għalilna u nappella lill-kap tas-servizz sigriet f'pajjiżna biex iwaqqaf u jtajjer il-Prim Ministru. Dawn x'affarijiet huma. Da ħasibna pajjiż tat-tielet dinja, ħasibna b'xi pajjiż illi ħanaqbdu ninżlu bit-tankiet f'nofs ta' triq nippruvaw iwaqqgħu gvern. Iċ-Che Guevara ta' Malta dan huwa affarijiet tal-imġienin.
Felix, il-bira din l-istorja tal-famus Shredder, kifett inti u koll diġi firri tal-lata għad-Daphne Caruana Galizia pala Breaking News biex unbat neħie tal-istess tal-qawa Net News Live, ħarġu live. Wieħed mill-ewwel illi xxerja din l-istorja li xxerja din l-istorja mingħajr ovvjament ma kien hemm għadhem konfermi li ma ċċekkjaw xejn dwarha kien l-eks Ministru Nazzjonalista Jason Azzopardi. Kif taħseb li tirrifletti fuq il-Partit Nazzjonalista l-fatt li għandek eks ministru qed jixxerja storja bla bażi Again, ħa ngħidlek l-eżempju Kaxkar jgħid il-Malti u Simon Busuttil. Dak huwa l-eżempju illi tal id-deputati tiegħu jiena laqas nitfattor daqshekk fuq Jason Azzopardi għaliex dan għandhom kap. They follow their leader, dan għandhom kap illi titfa' xi ħaġa Daphne Caruana Galizia, persuna li nqabdet darba wara l-oħra tikdeb, persuna bla kredibilità f'dan il-pajjiż. U Simon Busuttil dejjem qatt fuq dak il qaleti u rajnieh jaqa' għaċċajt fuq bażi nazzjonali il-ġimgħa li għeddiet waqt ċerabank, qas kien kapaċi sustanzi dak li qed tajt basta rikep il-karru tagħha biex jiskurja punt politiku. U Jason Azzopardi jagħmel l-istess. Jason Azzopardi għaliex il-kap tiegħu tagħ. L-eżempju, rikja fuq il-karru ta' Daphne Caruana Galizia illi tella din il-breaking news li ġie dan il-van ħaj xredja il-karti mill-uffiċu ta' Pilatus għalla jbierek da' għaddej ankesta maġisterjali għaliex daw l-estremitajiet u ċuċati li jgħidu ma fuq skala li qatt jitwemmnu. Mela jafu li għaddej ankesta maġisterjali. Meta tkun għaddej ankesta maġisterjali x'inhu huwa l-iskop ta' ankesta maġisterjali in ġenere? Hija li tippreserva l-evidenza. Mela x'ġara? Il-maġistrat ordna illi jkun hemm il-pulizija ma' assess dal-post 24 siegħa kuljum. Mela tajjeb inġibu mostru xreder mostru. Nitfaħ quddiem il-bank biex jixredja d-dokumenti li suppost kienu fuq il-bagalja u telgħu fuq l-ajruplan. Dawn ba' affarijiet. Jiena ngħid laqas f'komiks talbino ma sibhom, aħseb u wara daw iridu jippruvaw jisqhom u jbellawhom lil poplu Malti Għawċi biex jaħtfu again, jaħtfu permezz ta' kolb ta' stat fuq il-medja. Il-poter f'dan il-pajjiż, imma l-poplu Malti mhux ċuċ, il-poplu Malti mhux ħajemmen il-bassezzi u l-gideb tal-oppożizzjoni, u l-poplu Malti Għawċi l-iktar ħaġa li tinteressa huwa daw is-suċċessi li qed jikseb il-gvern, suċċess ekonomiku, suċċess fil-qasam soċjali, suċċessi li verament qegħdin iħallu impatt fil-bwiet tal-familji Maltin u Għawċin kollha. L-ebda gidba fuq il-Prim Ministru, l-ebda gidba fuq il-Chief of Staff l-uffiċċju tal-Prim Ministru, jekk kellu l-provi l-bieraq Simon Busuttil. Tajjeb illi marant il-maġistrat u għaddihom lu aħna mhux ħanattakkaw l-istituzzjonijiet kif jagħmel il-Partit Nazzjonalista, kif għamel il-bieraq stess. Għalinna jien m'għandix fiduċja fil-pulizija. Tajjeb għamel sew. Imma dan jekk qed jagħmel ġuri fit-triq, jekk qed jagħmel ġuri by the media fil-medja, għalfej il-bieraq jekk kien daqstant kellu daqshekk prova daqstant ċara u kważi rrakuntajjiena x'tibda tisimgħu jitkellem tibda tgħid da. Dram teleserja, qas it-teleserja beautiful ma dam għaddej. Bistorja mġebda bħal ma' mill-Partit Nazzjonalista. Jekk kellu din il-prova, għalfejn ma pubblikajx? Apparti li m'għandux provi. Qed jitħawad kliemu stess, ġifieri semmejt l-inkjesta maġisterjali s-sibt li għadda l-Prim Ministru ta' Malta Mar Jixed, Daphne Caruana Galizia. Ma marriċ, qalet fuq il-blog li ma trix mir tixed, insegwu din il-klippa tal-kap tal-Oppożizzjoni illi fija jidher b'mod evidenti ferm kemm u għamħawad fuq din kollu laqas biskinja fil-li Daphne Caruana Galizia sejħela l-Maġistrat biex tixed iżda deċidiet illi ma tmurx u ħabrita fuq il-blog biex ma tmurx. Dr. Zittin, int qed li l-liġi għandha tiġi oservata mill-kulħadd. Int il-bieraħ sejjaħt in-nies fuq it-toroq biex jipprotestaw b'daw l-allegazzjonijiet serjissimi. Ovvjament, s'issa l-allegazzjonijiet huma bbażati fuq stejjer li ħarġet Daphne Caruana Galizia. Pala il-kap tal-oppożizzjoni li se jaħt in-nies fuq it-toroq għamin biex jipprotestaw fuq din il-ħaġa, taħseb li se titlob il Daphne Caruana Galizia biex tidher din il-maġistrat? Aw il-maġistrat ovvjament in charge of the inquiry? Jiena għandi nitloba għandu jitloba l-maġistrat u jiena nittama li jekk il-maġistrat jitloba hija tmur għall ħares le. Talab u hija ħdet imma. Imma trid tidher. Ek għaleti. Jina jidirli li jekk jiet intalab il-maġistrat għandha tmur quddiem il-maġistrat, bla dubju ta' xejn. Mhuwiex l-obbligu tiegħi jew id-dmir tiegħi għax jiena m'għandix il-poter li nordinala tmur dak huwa f'idejn il-maġistrat, però jekk il-maġistrat jitlob lil Daphne Caruana Galizia tmur quddiemu jiena jidirli li għandu jmur kull min jissejjaħ quddiem il-maġistrat.
Emmek naraw jitħawad fik li mustess, tant kemm qed jikdbu gidba wara l-oħra li qas jafu. Trixha, fuq naħanna l-Prim Ministru, illi dan qiegħed imexxi l-politika tiegħu fuq il-verità ta' m'għandu xejn x'jaħbi, qiegħed hemm barra serena għaliex dan qiegħed jirribatti allegazzjonijiet infondati illi b'mod ċar, b'mod inekwivoku, qed jidhru kemm huma redikoli, kemm huma mhux issustanzjati, kemm huma bla sens. Huma ntiżi biss għal-ħaġa waħda. Biex jiksbu l-poter u fuq inna ħal-oħra għanna l-sajmin bużut kif edna. Jitfixkel f-saqajk stess, għalix mandux provi, u għalek naħseb l-iktar ħagħa importanti bħalissa. Ija dik, il-nisem barra, iżommu il-partitarji tal-Partit Laburista u daw kolla li għedin jiddejqu ċittadini jem barra li għet jajdu sma kif jistajkun il-Partit Nazjonalista tuqqa l-politika ta' pajizna f-livell da' stand bax. Iddejjaqna jgħajna, anka li najdu, namlu xi ħaġa, maħna najdu l-om isma, iżommu l-kalma. Ibqaw sereni għalix aħna qegħdin fuq in-naħa tal-verità. U l-messaġġ li għandkom tibatu hemm misfel, da dwejja illi għandkom għall-oppożizzjoni għall-mod kif irredikolaw qed iwaqgħu l-isfel il-politika hija messaġġ wieħed b'ħaġa waħda jistgħu jagħmluha, illi nhar it-tnejn fl-ewwel ta' Mejju jingħaqdu magħna, jingħaqdu wara l-Prim Ministru, jingħaqdu wara l-Partit Laburista sabiex permezz ta' show of force kbira. Nuru hemm barra lil Beppe Fenech Adamel għalilna li l-Partit Laburista m'għadux jeżisti huwa neżistenti, nuru hemm barra lil Simon Busutti lil tant qed jipprova jattakka lill-Partit Laburista u l-Prim Ministru b'kull mod possibbli biex jipprova jakkwista l-poter billi jħajġekja pajjiż aħna nuruh. Nhar it-tnejn naqdu hemm barra b'vuċi waħda kollha wara l-Prim Ministru sabiex nagħtu l-appoġġ tagħna u nuru kemm verament il-Partit Laburista mhux tal-li m'għadux jeżisti m'għadu ħaj, għadu kbir, għadu b'saqtu għadu partit maqgħud. Xi ħaġa il-Partit Nazzjonalista ma jista' jgħidat. Alex, grazie ħafna tal-li kont magħna każ li żgur ser inkomplu nisimgħu aktar dwaru fil-jiem li ġejjin, każ ukoll li żgur mhux forsi gidba biex tiddevja l-attenzjoni mill-ġid li qed jinħolo għaliex il-miżuri minn dan il-gvern l-inizjattivi ma waqfux jittieħdu. Anzi, sal-birax stess infetħet dar oħra għal persuni b'diżabilità u biss wieħed mid-diversi setturi illi għadhom qed jittieħdu il-miżuri u l-inizjattivi kontinwament. U dwar dan proprju ser nitkellmu wara din il-waqfa sira tar-reklami b'qgħu magħna. OSS Orthopedic Sleep System. Recliners motorizzati ta' kwalità superjuri, b'żewġ muturi, kompluti bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Sodot motorizzati kompluti bis-saqqu tal-latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Kumdità assoluta. Thomas? Haha, you're in trouble now. Ċempelissa fuq 21347122-3 għal Malta, 21561742 għal Għawdex. Jew żur is-sit tagħna www.oss.com.mt. U tinsix, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. Siete set boy. Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. OSS, comfort at its best. Kredu dubxejn ma rettax fon. Kull min jaqleb rettax fon jinata 10 euro fi kreditu. Memx kontratti u memx għalfejn bidden il-numru. Iżom li għandek, imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' Red Touch Phone. Keep in touch with Red Touch Phone. Terminu kundizzjonijiet japplikaw. Il-funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib u l-purċissjoni tal-ġimgħa kbira Luan Xandar mill-parroċċa ta' Santa Katarina iż-Żejtun. Issa fuq DVD għal prezz ta' 15 euro minn One Productions il-Marsa. Dan is-sajf ipproteġi d-dar mix-xemx bil-Blinds tal before. Għażla ta' blinds materjali speċjalizzati biex taqta' misħana u r-raġġi tal-UV. Il-blinds jinħadmu skont il-qies
Before Group tal-fgura u l-mosta, b'offerti eccezzjonali fuq il-blinds matul dan ix-xahar. Madari xieġanika, skurta kissaqqu li għanna. Ġriġi ta' Silvia Bazar. Ġew, ġew. Wasalna, signora. Idħol, idħol. Grazie, uprosi. Ma' ma' sikstarġi. Thank you. Laqna nżanżu saqqu li. Mela le ħanini. Tada! Issa s-sanamlu, Willy. Ċempel il-ta' Silvia Bazar u ġibinna saqqu jħu. L-oġo bom daqsek. Peress li kemm ir-raġel u ankina naħdmu qed nibbenifikaw minn 1200 euro għal kull wilt fis-sena. Issa qed jirna x'inna nġemmgħu xi ħaġa. Dan hu wieħed minn 20 ta' benefiċċji li l-Ministeru tiegħi tal-Familja u Solidarjetà Soċjali daħħal ġewwa pajjiżna fdal-aħħar erba' snin. Bis-saħħa tal-inwerk benefit 3,000 familja bit-tfal bidħul baxx żdidilhom id-dħul tagħhom u qed jgħixu kwalità ta' ħajja ħafna kien. Dan il-messaġġi miġjub lilkom mill-Ministeru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali. Mass meeting indirizzat mill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista, Joseph Muscat. Flimkien niċċelebraw dawn il-kisbiet tal-movimentu ta' pajjiżna. Ejja nuru li se nibqgħu mexxin din it-triq il qudiem għal aktar suċċess. It-tnejn, l-ewwel ta' Mejju, fil-ħamsa ta' filgħaxija, Pjazza Kastilja, il-Belt Valletta. Sera, ħedi għattaxħa tal-et fuq minn għalek il-boyfriend tijak. Nom ġibtakaw għax nashtiq nurik xi ħaġa. Inti wara kollox qatt wemmint lil dik il-priġuniera? Forsi se tagħmilha ħsara hux. Ma kif jista' jkun? Taftant nies impossibbli ħadd m'għandu. Rajta xi ftit ja sendi kajra. Iza koħti inti dejjem ħobb biex toqgħod tissemmu. Mbagħad jgħin dwar kif inhi. Ir-raġġi vera jgħidu ċ-ċellulli tat-tumur ma jgħidu ħafna iktar affarijiet ukollu. Għax dawn kummedi għalik li ngħid li għandi appetitek. Mhijiex jew ġiet jew ġejb li għandek appetiti. Ħejt lili teżistix l-isfortuna. Hemm xi ħaġa waħda tajba li naħseb nagħmilha. Dana uħseb lilek, eċ taħseb? Mish ħaġa tajba dik. Nilqakom lura magħna tkompli titwettaq il-wiedhom il-manifest elettorali tal-Partit Laburista b'rabta mal-proġett Soċjetà Ġusta. Il-biraħ rajna kif infetħet dar b'investiment ta' 600,000 euro għal persuni b'diżabilità fil-Kalkara. Miegħi fl-istudio nilqa' l-Segretarju Parlamentari Justin Caruana u l-Direttur tal-Fondazzjoni Wens Ronald Gallia. Bonġu, grazzi tal-ilqajtu l-istedina, speċjalment lilek onorevoli minn jafkem kellek tqum kmieni biex ġejt, nafu li ġejt minn hawn deġa xejn. Jiena kuljum minn qum kmieni, però ovvjament ridt biex inkun hawn fil-ħin li tnaqbad vapur qabel illum. Insomma, se nibda bik Ronald l-ewwel nett, għaliex dar l-abilità l-bieraħ rajna din id-dar ġdida fil-Kalkara l-persuni b'diżabilità u semmejtuha dar l-abilità. Għaliex dar l-abilità? So aħna nemmnu li il-persuni b'diżabilità intellettwali li għandna jiġu fid-djar tagħna kollha għandhom xi forma ta' abilità. Ma nistax ngħidu daw għandhom diżabilità intellettwali mela nitfgħuhom ġo bozza u nħallhom bil-qiegħda ma jagħmlu xejn. Għalhekk aħna dejjem fiċ-ċejna fihom fejn huma qabbli u we enhancing inkabru l-abilità tagħhom. U għalhekk ħassejt li huwa tajjeb li dir-dar insemmuha dar l-abilità. Hemmhekk qegħdin naraw fil-fatt filmat li tieħed il-bieraħ id-dar il-ġida biex niftehmu qed ħanaraw ukoll il-kmamar li hemm fiha x'tinkorpora fiha bħala dar. Hija three bedroom mezzonet id-dar. Id-dar fija nifisa mhix żgħira, jiġifieri qiegħda xaplata bħala kmamar li din kmamar kbar ukoll u ffernixjajniha dak kollu li kieku kienet id-dar tiegħi kif għandi nagħmilha biex tkun dar sabiħa u attrajenti. U hekk ħdimna biex dit-dar
tkun il-futur ta' dawn in-nies u li ħajjeġu fiha. Tajjeb li ngħidu li din hija il-ħames dar bħala parti mill-proġett ta' Soċjetà Ġusta forsi nfakru ftit ukoll fl-erba' l-oħra li diġà nfetħu fil-passat. Il-pledġija ta' 10 djar fil-komunità u l-biraf taħna l-ħames waħda. Ġri bdejna bl-ewwel waħda s-sġiwi li hija tal-Aġenzija Support, imbagħad ftaħna t-tieni waħda li hija dar il-fjuri ġewwa Għawdex li wkoll hija tal-Aġenzija Support, imbagħad ftaħna t-tielet waħda ġewwa Żurrieq flimkien ma' dar Nazzaret, flimkien ma' Fundazzjoni Nazzaret, imbagħad ta' dar tal-Providenza x'ta' dar Nazzaret għadha ġejja t'anticipani. Imbagħad kellna oħra ma' Fundazzjoni Arka dar Ġubilew il-ħnina u din ukoll li qegħdin nagħmluha ma' Fundazzjoni Wens. Qed ngħid qed insemmi dan l-affarijiet għaliex bħala gvern bħala commitment ta' 10 djar fil-komunità mhux żgħir irid infakkar li qabel jekk kienet issir waħda kull ħames snin. Allura jekk f'dan l-aħħar sentejn ftaħna ħames djar dan huwa impenn mhux żgħir u r-riżultat mhux żgħir. 10 djar ħames snin hija wieħed daqsxejn kbira, qegħdin on track il-ħamsa l-oħra huma pjanati wkoll u kif aċċennajt il-bieraħ jista' jkun illi ħanilħu wkoll anke naċċeduhom. Għandna pjanijiet għal-iktar minn 10, però ovvjament skont ix-xogħlijiet kemm ikunu laħqu l-istadju avanzat tagħhom. Fil-fatt marranna diġà qed nitkellmu fuq dar oħra li qed nantiċipaw li fi ftit ġimgħat inkunu nistgħu wkoll anke nħabbruha. Però x-xogħol miexi tajjeb, kull dar qed tittargetja nid differenti għaliex aħna lum il-ġurnata. Ronald qal għal din id-dar hija xxamplata, però lum il-ġurnata bl-istandards il-ġodda hemm regoli ta' kif għandhom ikunu dawn id-djar biex nassiguraw kwalità tas-servizz. Din id-dar se tilqa' fiha sitt residenti jew xek. Għaliex sitta kif tiżguraw li jingħataw attenzjoni individwali b'mod partikolari għax dan ovvjament kull persuna, kull persuna b'diżabilità jkollha diżabilità partikolari tagħha, jiġifieri nimmaġina li tirrikjedi tip ta' attenzjoni partikolari wkoll. Kif bħala management ukoll bħala amministrazzjoni tad-dar tiżguraw li dawn jingħataw l-attenzjoni li għandhom bżonn. Ekku, kif għal Ġustin, hemm l-standards, jiġifieri kieku ma kienx hemm standards, kieku stajna poġġu iktar residenti ftit dar. Però għalhekk waqafna fuq sitta għax huwa hija 3 bedroom, żewġ persuni f'kamra lura joqgħdu sitta. Nistgħu aħna għandna ċans nevalwaw il-klijenti tagħna, residenti tagħna, u mbagħad nimxu minn hemmhekk. Li għanna vantaġġ, punt vantaġġ ukoll hija li just across the road għandna il-main home tagħna, x'aħna għandna 27 years nofru da' servizz, jiġifieri għandna residenza oħra li jnejnu xulxin biex jiżviluppaw il-klijenti, jiġifieri dawna mhux se jibqgħu fid-dar il-ġurnata kollha, rridu ħajjuhom programm fejn huma naraw huma x'iridu l-ewwel u niżviluppaw fuq dak li jridu. Issa ovvjament kull dar tara diversi carers u nies li jieħdu ħsieb il-persuni b'diżabilità. Kemm sar investiment fejn jidħol taħriġ lil dawn il-carers matul l-aħħar snin? Sar ħafna, l-ewwel bdejna kien billi ġibna fondi Ewropej u għamilna Training Center u issa wkoll anke l-Aġenzija Support investiet ukoll f'Development Center biex inkomplu dejjem inħarġu l-ħaddiema. U wkoll qed norganizzaw courses għal care assistants biex ikunu ikonna staff li huwa mħarreġ dejjem fl-affarijiet kontemporani li jkunu jseħħu. Fil-fatt ukoll anke mis-sena li għaddiet dan il-kors bdejna nagħtu Għawdex u kombinazzjoni il-ġimgħa l-oħra kellna l-ewwel graduazzjoni fejn kellna ukoll il-prorettur tal-Università ta' Malta x'illum il-kors huwa akkreditat mill-Università ta' Malta fejn kellna 80 carer li ħadu l-kwalifika tagħhom. F'Malta wkoll in-numri qed jiżdiedu, però jekk irridu inkomplu ninvestu f'dawn is-servizzi, inti trid tinvesti fl-infrastruttura, iva, però trid tinvesti wkoll fir-riżors uman. Għaliex kif qal tajjeb Ronald, aħna mhux biss qed nofru saqaf fuq ras il-persuni b'diżabilità, imma qed nofrulhom programms ħieb bl-intervent ta' diversi professjonisti naraw l-abilitajiet tal-persuni, ix-xewqat tagħhom u mbagħad inkomplu naħdmu fuqhom. U il-fatt li qegħdin naħdmu ħafna mal-NGOs ifisser li qed nippuljaw ir-riżorsi ta' pajjiżna u qed nieħdu l-aħjar riżultat fl-iqsar żmien possibbli. Ronald, kif tkun ġurnata tipika ta' dawn ir-residenti hekk matul il-ġurnata dawn is-sitt residenti partikolari ħaj segwu xi programm partikolari wkoll? Dar issa l-onetta tridu nagħmlu l-evalwazzjoni biex naraw huma kif iridu jqas. Però pereżempju għandna persuna minnhom li da jaħdem.
Allura, il-ġurnata tijawija li dajuħu il-breakfast fumbat jahra biex imur għax-xol. Jahdan part-time imma ġifiri il-ġurnata tijaw ikun melija matul ġurnata. Hemm oħrajn li għandhom program, li ħajkollhom program jiġġojnjaw il-klijenti l-oħrajn fejn għandna program ta' xogħol ġodda l-istess. Hawnhekk x'etajiet qed nitkellmu ġifieri dawn is-sitt residenti kemm għandhom żmien? L-etajiet huma minn 45 sa 78 l-etajiet tagħhom. Hemm xi raġuni partikolari għaliex immirajtu din l-età f'din id-dar partikolari? Ma ngħidlek, meta ċertu klijenti jiġu f'ċertu età, ikun diffiċli fejn se jgħixu għax il-ġenituri tagħhom jew l-aħwa jkunu kibru fl-età, minnhom għandhom 85 sena, u għalhekk ħassejna li dawna m'għandhomx jingħalqu ġospitar jew x'imkien hekk iżda jkomplu jgawdu l-ħajja tagħhom fil-komunità. Aħna sejna morna għal persuna li huma aktar żgħażagħ. Imma ħassejt li dit-darba għandna nittarget jaw l-daw il-nies. Però nimmaġina li programmi li se tkunu qed toffru jgħinu għam ukoll biex jiksbu wara kollox ħajja indipendenti. Ekku. Dak hija importanti għalija. Jiena meta kont tarbija ta' 9 xhur ħadt il-virus tal-polio. U l-ġenituri tiegħi qatt ma ħallewni ma żammewni milli jiena nipparteċipa fl-attivitajiet kollha. Jiġifieri min jaf kemm lagħbt il-futbol waqgħajt weġġajt biex nipprova nuħu l-ballun lill-opponent, inti gambetta biex noħodlu l-ballun, jiġifieri, imma qatt ma żammewni milli nagħmel. Jiena bekk tallimt, bekk jiena inħeġġeġ il-persuni l-oħrajn, għax jiena naf minn xi xaddej. Onorevoli, kif edha s-situazzjoni bħalissa fejn jitlu waiting list, nisimgħu ħafna b'dawn il-persuni li dejjem ifittxu dar biex iserħu anke ras il-ġenituri tagħhom u l-familjari. Illum il-ġurnata ma' kull dar li qegħdin niftħu qed nindirizzaw domanda u domandi partikolari. Ftit ilu saqsejt għaliex intaż il-grupp biex joqgħod ġo din id-dar partikolari. Aħna qed nagħmlu matching exercise fejn naraw kull dar li tittargetja needs differenti u allura nigrupjawhom. Għanna pjan ukoll biex il-waiting list nkunu qed nindirizzawhom mhux biss bħala numri, imma wkoll bħala bżonnijiet permezz ta' pjan li għandna fit-tul. Jiġifieri kull dar ġdida li nfetħet fl-aħħar snin u li se jinfetħu fis-snin li ġejjin hemm pjan waraja fejn jidħlu għetajiet. Eżatt, pereżempju din li nfetħet kien hemm għetajiet li huma il fuq minn 45 sena, però issa qed nippjanaw li jmiss hija dar tfal li għandhom bżonnijiet partikolari. Ftaħna waħda għat-tfajliet, ftaħna oħra għal ġuvintu li huma relattivament żgħar. Jiġifieri qed naraw ages differenti, bżonnijiet differenti u kull dar tkun qed tilqa' fiha persuni bejn wieħed ieħor tal-istess età u tal-istess bżonnijiet. U wara kollox il-programmi li jsiru għax aħna qed irridu nempowerjahom nagħtu l-empowerment il-persuni anke l-għażla tal-isem tad-dar. Ekku. Il-ġurnata anke t-tabella jagħmluhuma tad-dar, jiġifieri anke x'jieklu, x'isajru, kif joħorġu. Ġifieri tista' tgħid il-persuni diżabilità jinvolvu ruhom anke qabel jidħlu fid-djar. Fil-fatt hemm transition exercise għax konna qed nitkellmu fuq il-waiting list. Aħna mhux sempliċement kemm naqbdu npoġġu n-nies ġo djar, hemm ħsieb u hemm programm. U aspett importanti u fażi importanti hija tranzizzjoni fejn mid-dar tal-ġenituri jew tal-familja joħorġu u jibdew gradwalment jgħixu l-ħajja indipendenti. Ġifieri hemm fażi transitorja ta' ftit ġranet fil-ġimgħa skont kemm ikun jippermett il-programm, imbagħad eventwalment jibdew ukoll anke jgħixu b'mod iktar fit-tul anke b'mod permanenti. Però għandna realtà illi għalkemm ikollok persuni fuq il-waiting list u minkejja li jiġu magħżulin skont il-matching exercise biex jidħlu fid-dar, jgħidulek aħna nixtiequ nipposponu għaliex aħna bħala ġenituri nixtiequ nkomplu nikkuraw lil uliedna u allura għalkemm għandna waiting list li dejjem qed tiżdied, però hija wkoll hemm element ukoll ta' persuni li m'għandhomx bżonn għalissa jidħlu fid-dar. Però qed naħsbu għalihom ukoll għaliex il-pledge